Fl-2004, il-Gvern irċieva rapport mill-World Bank li hija istituzzjoni tal-United Nations li kien saqsija biex tagħmel studju fl-2003 f'Ottubru tal-2003 fuq is-sistema tal-pensjonijiet viżavi l-adekwezza u s-sustenibilità tas-sistema tal-pensjonijiet. Il-World Bank wasal għall-konklużjoni li dawn il-fatturi ta' bidla fil-qafas tas-sistema pay as you go jekk wieħed kellu jaqbad il-mixja ta' persuna li daħlet fil-ħajja tax-xogħol fl-2004 u mexxejta u baqgħet sejra sakemm tirtira fl-2050, ikkonkludiet bħala medja persuna fl-2004 ir-relazzjoni ta' dħul tal-pensjoni tiegħu mal-medja tas-salarju dak iż-żmien kien minn dak is-66% li bdejna bih fil-1979 waqa' għal-54%. U di kienet l-aspettiva ta' x'realment se ta' juhu persuna average bejn ir-relazzjoni ta' dħul tal-pensjoni tiegħu jew tagħha mas-salarju mal-average salarju fit-2004. Din persuna seħu laqa' l-aspettattiva kienet li dak ir-relazzjoni ta' dħul tal-pensjoni mal-paga medja kienet se taqa' għal 16%. Jfisser l-sistema bħala dakwezza, dak il-kontratt soċjali li s-sistema kienet qalet sa tigarantixxi fil-1979 ta' 66% sfaxxa. Però mħabba demografija minn hekk marret hekk, mhux talli biex sfaxxa, talli biex tħallas dak is-16%, is-sustenibilità tas-sistema waqgħet minn dak li jissejjaħ pension deficit to GDP, waqgħet minn 0.2% fit-2004 għal deficit ta' 4%. X'i jfisser dan? Sistema ma fallit għax ma tistax tagħti iżjed il-garanzija, mhux talli ma qed tagħti il-garanzija mi qiegħda tagħti assolutament xejn bħala adekwezza biex tkun sustenibbli.